Negattività u appelli sabiex il-Partit Nazzjonalista jingħaqad. Dawn kienu l-messaġġi minn esponenti nazzjonalisti li kkaratterizzaw il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Meta indirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija naqas milli jsemmi proposti li joħolqu l-ġid u minflok attakka lill-Prim Ministru Joseph Muscat u diversi inizjattivi tal-Gvern biex joħloq il-ġid. F'diskors ta' sija fejn f'mumenti minnhom spikka ton aggressiv tiegħu, Delija reġa' għamel l-istess allegazzjonijiet. Jum wara li l-Aġenzija ta' Kreditu Ġermaniża taċ-ċertifikat eċċellenti ieħor l-ekonomija ta' pajjiżna u li f'dan ir-rapport ġie rimarkat kemm f'diversi oqsma Malta tagħmel suċċess, skont Delija pajjiżna għandu problema li hija Joseph Muscat. Din hija l-problema li qed joħloq Joseph Muscat. Adrian Delija daħal fis-sala jindirizza l-Kunsill Ġenerali bil-Kap Eżekuttiv tal-Midja Nazzjonalista Pierre Portelli warajh. Pierre Portelli li mill-inkjesta ta' Igrant li konfermat li saret gidba fil-konfront tal-Prim Ministru kien il-bniedem li kellu fidejh id-dokumenti folots fil-każ Igrant. B'riċentament il-qorti sabet ukoll għarraq dwar iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Waqt il-Kunsill Ġenerali spikkaw l-attakki lejn il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna, bis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley jinsulta bla rażal lil min jiġi fil-sienu. U l-Ministru tal-Finanzi għadu ċas. Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista reġa' kien Kunsill Ġenerali ieħor li fih spikkaw il-messaġġi sabiex il-Partit Nazzjonalista jingħaqad. U għalhekk issa l-waqt biex il-Partit Nazzjonalista jingħaqad f'leħen wieħed. Issa ħbib tiegħi, l-obbligu tagħna huwa, l-obbligu tagħna l-koll huwa li nkunu ma' Adrian Delija. Jekk ikun għadbaqa nazzjonalist wieħed fuq Malta, dak in-nazzjonalist inkun jien. Inkun jien! Jeħtieġ li nkunu mal-Kaptan Adrian Delija. Il-Adrian Delija intu aktar enerġija. Intant fis-stqarrija l-Partit Laburista qal il-kap tal-Oppożizzjoni ma kellux imqal proposta ta' kif se joħloq il-ġid biex imbagħad ikun jista' jqasmu. Fuq kollox ħafna mid-diskors ta' Adrian Delija kien jiġbaħ lil dak ta' Simon Busuttil qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali saħaq il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista temm jgħid li prova oħra ta' kemm inħakem minn din il-klikka u għal-fatt li Delija lanqas li sen kelma waħda dwar l-aħbar li hemm investigazzjoni kriminali fuq il-każ tal-Fekruna li seħħ taħt ir-responsabilità politika ta' Jason Azzopardi. Biex dak kollu li jgħid fuq ħaddieħor għal darb'oħra ma jridux japplika d-deputati tiegħu.